Is-sena l-oħra l-pannelli fotovoltaiċi fil-pajjiż iġġeneraw b'kollox 284,600 megawatt hour. Dan huwa ekwivalenti għall-ammont ta' elettriku li jkun smaw 65,000 dar fis-sena u jfisser li ntefgħu fl-arja 108,500 tunnellata metrika inqas ta' emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju. Din iċ-ċifra tal-Ena Malta għamlithom pubbliċi l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli fit-tweġiba għall-interpellanza parlamentari. Il-Ministru qalet li skont il-kapaċità nominali tal-pannelli fotovoltaiċi b'kollox kien hemm potenzjal ta' ġenerazzjoni ta' 355,200 megawatt hour li jfisser differenza ta' madwar 70,600 megawatt hour bejn il-potenzjal u dak li attwalment ġie ġenerat. Il-Ministru spjegat li din id-differenza tista' tkun attribwita għal diversi fatturi, fosthom id-degradazzjoni fil-kapaċità tal-pannelli matul is-snin, nuqqas ta' manutenzjoni u tindif tal-pannelli kif ukoll varjazzjoni naturali fis-sigħat tax-xemx mis-sena l-oħra. F'dawn l-aħħar snin il-Gvern kompla għaddej bil-miżuri u l-inċentivi biex jippromovi l-ġenerazzjoni iktar nadifa. Il-ġimgħa l-oħra waqt laqgħa li saret f'Malta l-Ministri tal-Enerġija ta' 9 stati membri tal-Unjoni Ewropea ġiet iffirmata dikjarazzjoni storika li permezz tagħha dawn il-pajjiżi impenjaw ruhom li jagħmlu r-reġjun tal-Mediterran ċentru ta' enerġija nadifa li jista' jixpruna l-impenn tal-Unjoni Ewropea li Ewropa dekorbanizzata b'settur tal-enerġija indipendenti.